L-ogħla uffiċjali ta' Shanghai Electric Power, il-kumpanija Ċiniża li se tidħol bħala sieħeb strateġiku fl-Ena Malta, huma impenjati li jaħdmu mal-Gvern Malti fl-iżvilupp tal-istess Ena Malta. F'kummenti li ta' fl-aħħar sigħat Wang Yundan, chairman tal-kumpanija Shanghai Electric Power, qal li huma aktar minn kuntenti li se jikkontribwixxu fl-Ena Malta. Shanghai Electric Power hija kumpanija bi-storja ta' aktar minn 130 sena. U tul dan iż-żmien żviluppajna esperjenza u erf kbir. Ninsabu kuntenti ħafna li se nikkontribwixxu b'dan għall-iżvilupp tal-Ena Malta, flimkien mal-Gvern. Wang Yundan kompla jitkellem dwar kif kien impressjonat bix-xogħol tal-ħaddiema tal-Ena Malta. U x'inhu x-xogħol jew in-negozju li qed tagħmel in-nies u l-ħaddiema huma fundamentali. Għalhekk napprezza l-mod kif il-ħaddiema tal-Ena Malta jwettqu x-xogħol tagħhom u jħobbu xogħolhom. Dan jimlini b'kuraġġ. Iċ-chairman ta' Shanghai Electric Power żied jgħid li jirriżulta b'mod ċar li l-Gvern Malti qed jaħdem b'mod ibes biex jipprovdi l-aħjar benefiċċji għall-komunità u biex il-konsumaturi gawdi minn provvista tal-enerġija ta' min jorbot fuqha u li tkun affordabbli. Fl-aħħar jiem Wang Yun kien Malta għal taħdidiet bejn Electrogas, il-konsorzju li qed jiżviluppa l-Power Station il-ġdida u l-Ena Malta. Fil-preżenza tal-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi żar ukoll ix-xogħol f'Dellimara u l-Power Station tal-Marsa, Power Station li mistenni tibda tiżżarma fi ftit jiem.